Id-deputat mexxej elett tal-Partit Laburista Konrad Mizzi sostna li l-ħidma tal-Gvern għadha u se tibqa' għaddejja. Dan bilan li jitwettqu iktar proġetti għal ġid ta' pajjiżna. Meta ħasem fil-programm Disset, il-Ministru Mizzi wieġeb bl-iktar moċċar għal mistoqsijiet tal-preżentatur dwar il-kontroversja marbuta mat-Trust Fund tal-familja tiegħu. Filwaqt li elenka l-ħidma li hemm maħsuba biex il-pajjiż jieqpa' joħloq ix-xogħol. U nemmen li il-pajis għandu potenzjal qawwi. Jina meta tgħid li pro-business jina nħu biex li tgħid li hekk għax jiena konstantli qed jiġu nies bidejat qudiemna. U fejn qabel kienu jsibu bib magħluq minn ħadd Gvern Nazzjonalista, tul da s-senti u nofs li ġejjin se jsibu bib miftuħ. Ġifieri iva se jkun hemm iktar proġetti li se jiġu delivered over the next few years. Fisser kif fl-aħħar 3 snin il-Gvern irnexxielu jwettaq diversi miżuri u inċentivi li għall-Partit Nazzjonalista kienu impossibbli. Issolvew problemi li l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil kien jgħid li jridu jindraw. Id-differenza bejn jien u Simon Busuttil huwa li jien qabel l-elezzjoni mort bi proposti, implementajnihom. Għamilna dak li qatt ma għamlu Simon Busuttil. Simon Busuttil qatt ma rnexxielu iraħħas il-kontijiet għall-impossibbli. Simon Busuttil qatt ma rnexxielu ineħħi out of stock aħna rnexxielna. Is-settur tas-saħħa kien deskritt mill-Ministru bħala wieħed fejn għad baqa' xogħol xi jsir u fisser il-pjan tal-Gvern biex isolvi kwistjonijiet li ilhom snin. Nifoka fuq il-proġetti tas-saħħa flimkien ma' Chris Fern u jiena qed nifoka fuq 4 affarijiet hemmhekk predominantly out of stock li indirizzajnija, is-sodot li qed nindirizzawha fuq medda 4 snin, l-issue tal-waiting list tal-operazzjonijiet li vera gburi li qed nagħmlu progress fiha jonqos ħafna. Il-ġimgħa l-oħra waqt li kien hemm din l-issue kollha kont qed nifoka fuq hip and knee replacements biex nagħmlu PPP fuq il-hip and knee replacements għax għandek min ilu jistenna 4, 5 jew 6 snin. Mizzi tenna li bħalma seħħ fl-aħħar 3 snin l-Oppożizzjoni Nazzjonalista se tibqa' tkun distruttiva u negattiva bilan li tfixkel ħidmet il-Gvern. Iżda l-Gvern u hu personali se jibqgħu mexxin bil-pjan tagħhom għal ġid tal-pajjiż. Meta il-Partit Nazzjonalista ra li jiena ħiereġ għal Deputy Leader tal-partit inkwitaw u bir-raġun. U jew tista' tkun skuża konvenjenti din. Inkwitaw bir-raġun, inkwitaw għanilek għalfejn renu għax fejn ma waslu xuma wasalt jiena. U mhux se neqaf hawnhekk, għandna programm ta' ħidma ta' sentejn u nofs oħra bejn issa u l-elezzjoni. U issa mhux talli se nifoka biss fuq l-enerġija, fuq is-saħħa, fuq il-proġetti, talli se nifoka wkoll fuq il-partit ukoll.